Għana naħsbu li ħafna mill-interventi illi ħajkun hemm huma f'waqthom għaliex qegħdin jindirizzaw kemm il-bżonnijiet tan-negozji kif ukoll tal-konsumatur u ħajkunu kruċjali biex fix-xhur li ġejjin, mod partikolari fl-4 xhur li ġejjin inkunu nafu verament kemm ħandumu biex noħorġu minn din il-kriżi. U li il-fatt li għal-konsumatur għandek inċentivi bħal tal-vouchers. Għandek ukoll miżuri li qegħdin jindirizzaw situazzjoni speċifiċi bħal min tilef id-deposit fuq it-tiġijiet, fuq il-konvenju affarijiet oħrajn, kif ukoll l-investiment l-infrastruttura għan-negozju huma kollha affarijiet pożittivi, ma overall kifet huwa pakkett pozittiv. U nittama li verament jgħina biex noħorġu mill-kriżi li qegħdin fiha u li nerġgħu għat-tkabbir ekonomiku li kellna.